Il-Marija Santa għalqet waħda u hemm 258 oħra f'ġieħ kemm hemm. Kien dan id-diskors tal-Prim Ministru Joseph Muscat meta l-ħadd filgħodu kien qed jirreferi għal ħaddiema tal-kumpanija DQR li ġew imkeċċija l-ġimgħa l-oħra. Minflok Joseph Muscat kien imħasseb dwar kif se jsib xogħol għal dawn in-nies itkeċċew, kien iktar moħħu biex jiftaħar bin-numru ta' kumpaniji li hawn pajjiżna. Diskors li ħafna analisti politiċi iddeskrivewh bħala insensittiv. Il-Marija Santa għalqet waħda u hemm 258 oħra f'ġieħ kemm hemm. F'April li għadda, is-Segretarju Parlamentari għall-Ekonomija Diġitali Silvio Xkembri kien ftaħar li l-preżenza tal-kumpanija DQR f'Malta se tagħti reputazzjoni lil Malta bħala l-Blockchain Island. 9 xhur wara, il-kumpanija keċċiet il-biċċa kbira tal-65 impjegat tagħha u waqfet l-operat tagħha, fejn madwar 39 mill-impjegati kienu Maltin. Għalhekk f'9 xhur falla kollox u mhux kif kien wieħed il-gvern. Dan ifisser li diġà jimpjegaw madwar 70 persuna ġewwa Malta, l-maġġoranza tagħhom ġejjin minn pajjiżna, però l-ħsieb huwa li jkabbru dawn is-70 persuna għal 200 f'temp ta' 6 xhur. DQR suppost kellha tkun strumentali sabiex tattira iktar investituri fil-qasam tal-blockchain lejn pajjiżna. Iżda l-ftaħir u l-pompi tal-gvern 9 xhur ilu sfumaw kollha fix-xejn.